Għal-kemma jiena wara l-vjaġġ twil, grizmihom jinsabu għaċan għal-benna tax-xorb, u mat-tasira li tinżel l-sin jinħallu u l-kant joktor, ħieles u ħafif kif jiġi f'moħħhom f'bakkanalja tipika ta' ferħ mistħob. Issa l-nisa tagħna sabu l-ken u marru jorqdu, grizmejna mbillu naqtaw laċ irġiel. Irġiel noħorġuk mil-ġara nisquk, jekk tressaq lejn ħalna il-qatra li ħbejt, u braġel nodduk, jekk ma nasedduk, tal-imbatta sira li donnok insejt. Mill-arqa bil-morbida l-ġararħat, u sibt li nixrobom bla xkiljow nemmis, ma sibtkom iż-żebġu b'kull parajnejn, bħal ta' desiħejju għal-qabża fuq ġurdin jew tnejn. Ma b'sarniex għalik li tant jagħmel bik, ix-xorb li rid tixrob lattina qartit, mer ixrob l-imbit, mur waħdek għafrit, nixorbu minn tada tersax lejna trid. Tibda tersaq lejja f'idejja tkun, imħarsa mill-laċ ta' dawn nistrawiltu. Ħallix il-serbi xorob wis nallej, Ma jafx qiegħed jgħid aktar minnen, u sewwa qed tgħid. Kemm batta bil-qalb ma kienx hemm għalfejn tard biex taħtaf. X'kont se tgħid? Issija di xalba taħik in-nisa żelbik u int ma tgħidx le sakemm saħħek tagħtik. ħallikom mill-bluwa u mit-tajjib, patfalar minni saja għattam xenglin, dal-praspar ħallu għal-min l-imbit, telalu għal-rasu għaraqlu għizmen, U fis-sħana tal-fawra Et jaqleb għonek min dut flar. mela l-għizmen il-gwizim fawrin, nixorbu bis-saħħa ta' aqwam ħadnin, ix-xorbu għabnin għal-min u ħanin, nixorbu sal-lejl b'dajnin. La